Fl-aħħar sigħat id-domanda tal-elettriku reġgħet qabżet ir-rekord u issa telet għal 624 megawatt mis-600 megawatt li ntlaħaq fil-jiem li għaddew. Dan ħareġ waqt aġġornament li l-Enel Malta għamlet mal-ġurnalisti dwar l-aħħar sitwazzjoni brabta mal-ħsarat li kien hemm fis-servizzi tagħha. Hawnhekk it-tmexxija tal-Enel Malta għal darb'oħra rrimarkat kif il-kawża tal-tuħ tad-dawl li qed jesperjenzaw xi lokalitajiet mhumiex kawża tad-domanda li hemm iżda kawża tal-ħsarat li kkawżat isħana fuq diversi cables taħt l-art. Fil-fatt ta' min ifakkar kif l-Enel Malta għandha d-dispożizzjoni tagħha kapaċità tal-fuq minn 800 megawatt. Fil-preżenza tal-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli l-kap eżekuttiv tal-Enel Malta Jonathan Cardona tenna kif il-ħaddiema tal-kumpanija għadhom għaddejjin b'ħidma bla waqfien biex iġibu s-sitwazzjoni lura għan-normal. Fi stqarrija aktar kmieni l-Enel Malta qalet li madwar 40 inġinier u tekniċi tal-Enel Malta flimkien ma' ħaddiema tal-kuntrattur matul il-lejl li għadda komplew bix-xogħlijiet ta' emerġenza biex jissewwew ħsarat li żviluppaw f'diversi partijiet oħra tas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku li waslu għal tuħ. Fl-aġġornament it-tmexxija tal-Enel Malta qalet kif mal-lejl li għadda kienu reġistrati 9 ħsarat f'żoni differenti. Ħafna mill-ħsarat żviluppaw fil-cables ta' taħt l-art li biex ikunu jistgħu jissewwew jirrikjedu it-tħaffi ta' trinek. Dwar l-influss ta' telefonati li qed tesperjenza l-kumpanja Cardona qal kif din iddeċidiet li żżid il-kuntatti tagħha mal-klijenti affettwati. Dan fil-waqt li tħabbar ukoll li l-Enel Malta ingħaqdet mal-linja b'xejn tas-servizz.gov fuq in-numru 153. L-aktar mill-qutim mill-aħħar ħsarat kienu partijiet minn Birkirkara u xi lokalitajiet tal-madwar, waqt li l-Enel Malta qalet li huwa ppjanat kif id-dawl f'dawn l-inħawi mistenni jirritorna l-lejla. Fil-waqt li semmit l-investiment li twettaq u qed jitwettaq fil-qasam tal-enerġija, il-Ministru Dalli qalet kif qed jiġi analizzat x'tip ta' kumpens jista' jkun hemm apparti dak diġà fis-seħħ. L-Enel Malta tenniet l-impenn tagħha li tkompli bil-proġett biex issaħħaħ is-sistema komplessa tad-distribuzzjoni biex dejjem tnaqqas il-ħsarat fil-provista tal-elettriku u l-inkonvenjent li dawn joħolqu lill-klijenti.